Kien l-aħħar bniedem kun tad-dirett mal-forzi Ingliżi li ħallew pajjiżna 40 sena ilu. Dan huwa Alfred Calleja, magħruf bħala l-pilot. Tassew kien il-pilot li flimkien ma' kollega ieħor ħarġu lill-HMS London fl-ewwel ta' April, l-għada taċ-ċerimonja tal-Helsin. Dakinhar l-inħawja tal-port il-kbir kien miżgħut bin-nies li marru jaraw l-aħħar bastiment naval Ingliż iħalli pajjiżna. Alfred spiegalna kif kienet bdiet il-ġurnata. Filgħodu mort tax-xogħol u nser tajt li kont jiena biex noħroġ il-London. Niftakar kont qed nagħmel xogħol mar saċlokk, ħriġt bastiment tfajniħ il-barra tan-Norazja u ċempilli sieħbi Pawlu għalli Fred għalli fej qiegħed inti qed lu jiena ġej. Kienu xi 8 ta' filgħodu, għalli għax fid-disa għalli għandna l-London. Jisħaq li ħassu onorat joħroġ il-bastiment mill-port, hekk kif Malta issa kienet ħilsa mill-involviment tal-militar barrani. Aħna ħassejniha naqra qedna daqxej mhux jienu sieħbi qedna xejn xurtjati, issa noħorġu aħna di l-aħħar waħda. Insomma, u dejna għaddejjin bdal-affarijiet. Passjoni li ma bħala spjegalna l-aħħar ftit momenti fuq il-bastiment. Bil-baħrin Ingliżi kollha selmulu għaliex li l-Malta baqgħu jħobbuha. Meta konna neżlin, kulħadd ħareġ jgħidu hekk il-baħrin kollha, kulħadd iżomm minnajdejna, joħodin najdejna. U bqajna neżlin. Intant, wara li reġgħu lura fil-port, Alfred u sħabu marru d-dwana ta' Malta fejn kien hemm il-Prim Ministru, il-Perit Dom Mintoff. Hawnhekk, b'ton umoristiku, Mintoff għadda messaġġ lil Alfred li baqa' jiftakru sal-lum. Qatlu lesti aħna Perit. Għalli ta' żgur li lesti, għalli għandhom 7 snin minnkom f'sejħa tfajtuhom mill-barra. U kulħadd jitħaq. Beda jiċċajta u kien ferħan sajtir u beda jiċċajta n-nies jitqgħu jaraw hekk u da. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.